Il-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech qed imur quddiem l-elettorat f'din l-elezzjoni ġenerali b'wedit mingħajr costings u li għadhom qed jiġu diskussa. Dan ammettih is-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Michael Piccinino waqt dibattitu mal-President tal-Partit Laburista Ramona Attard fuq ix-xandir nazzjonali fil-programm Topic. X'inhuma l-ħsibijiet tagħkom? Kif ser tkun qed intimplementaw din l-idea? Il-Partit Nazzjonalista fejn jidħlu proġetti bħal daw ħajamel żgur illi l-ewwel qabel kollox issir diskussjoni wiesa. Hawnhekk il-President tal-Partit Laburista kienet skjetta u saqsit lil Piccinino kemm huma il-costings tal-wedjiet bis-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista der evidenti li ma kellux. Però il-costings ħajsiru kollha mhux problema. Però ħajkun hemm ukoll Ramona. Tinkwetax, kollox ħajġi, kollox ħajspjegat. L-ispjegazzjoni ta' Piccinino baqgħet ma ġietx. Il-costings tal-proposti li qegħdin nagħmlu ħajkunu qegħdin jużvelati kollha. Ma fil-kampanja elettorali jew wara l-kampanja elettorali? Fil-kampanja elettorali. Meta? Hu paċenzja Ramona, intom qas il-proposti għax ma tarax, aħna qed ngħidulek il-proposti kollha. Il-preżentatur staqsa lil Piccinino x'garanzija hemm dwar il-costings tal-wedjiet u anke hawn baqa' ma weġibx. X'garanzija tista' tagħti li dawn il-flejas kbar li qegħdin jissemgħu fil-manifest u li hemm miktub fil-manifest jistgħu jitwettqu b'garanzija fil-5 snin li ġejjin? Għaliex il-Partit Nazzjonalista qiegħed jibbaża il-programm elettorali tiegħu fuq li ħanikkreaw setturi ekonomiċi ġodda. Hawnhekk Dr. Ramona Attard innutat kif il-Partit ta' Bernard Grech approva il-manifest elettorali iżda fl-ewwel 4 ijiem bidlu 3 darbiet. Taf x'għamlu il-Partit Nazzjonalista nedew xi 3 verżjonijiet diġà tal-manifest jew 4 verżjonijiet għax titħawwad tal-manifest elettorali ħanejdilkom di tal-ħamis 24 ta' frar kien hemm 542 proposti, aktar tard telgħu għal 549, il-ġimgħa 25 ta' frar 544 proposti. Dawn titħawwad jekk mhux l-aktar qed ibidlu in-numru ta' proposti fil-manifest jew in-numru ta' kandidati daqskemm qed joħorġulhom. Dr. Attard innutat kif fost il-wedit li żdiedu wara li nqabdu li ma qalu xejn kien hemm dawk fuq il-kaċċa. Temmen li l-ewwel ippubblikaw manifest fejn ma kellhom xejn fuq il-kaċċa, ippanikjaw u għamlu 3 proposti malajr. Ejja nkunu serji, ejja nipproponu għan-nies proposti li huma kostidu li jistgħu jitwettqu. Waqt dan il-programm, is-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista spiċċa iħawwat ukoll fuq dak li qal il-kap Bernard Grech fuq l-ODZ. Hija illi ħankun qegħdin nżidu kull sena 50,000 metru kwadru, ovvjament bħala art ODZ. Iġifieri ħankun qegħdin nbidlu l-pjanijiet sabiex din tidħol Sekonda. Il-President tal-Partit Laburista innutat l-inkonsistenza tal-Partit Nazzjonalista u Bernard Grech. Illum qal li l-White Rocks ħajamilha ODZ. Però mbagħad qal li ħajkun hemm bini bit-trasparenza, li ħajkun hemm żvilupp fit-trasparenza. Ara fejn qatt kienet din li ODZ issir żvilupp bit-trasparenza fuq.